L-Unjoni Ewropea hija magħquda fid-diversità, imma f'dik id-diversità hemm elementi komuni u x'aktarx l-aktar element komuni huwa dik tal-munita euro. Il-munita u l-karti li wieħed isib fuq bwietna aħna l-Maltin u ċ-ċittadini ta' 18-il pajjiż ieħor li jagħmlu parti mill-Unjoni Ewropea. Fi kliem sempliċi, darba minnhom il-President tal-Bank Ċentrali Ewropew, Mario Draghi, fisser iż-żona euro bħal naħla balija li hija misteru tan-natura u li teknikament mhux suppost ittir imma b'xi mod jirnexxielha. Li għamlu uniku dan il-proġett huwa l-fatt li għandek grupp ta' pajjiżi sovrani li dawn iddeċidew li ċedu s-sovranità monetarja tagħhom billi għaddew il-politika monetarja lill-Bank Ċentrali Ewropew. Però żammew is-sovranità fiskali. Il-proġett tal-Ewro mill-bidunet kien wieħed politiku, jiġifieri kien jinvolvi qbil, l-ewwel kien qbil bejn Franza u l-Ġermanja, li Franza se taċċetta l-għaqda tal-Ġermanja sakemm il-Ġermaniżi jaċċettaw għaqda monetarja Ewropea li għamlu. Ma dik kienet tfisser mbagħad allura qbil biex is-sovranità tal-pajjiżi membri taż-żona tal-Ewro tiġi xed, tiġi mqassma. L-euro twilet fl-1999 wara negozjati twal li kienu bdow sa mis-snin 60 u intemmu bil-famuż Trattat ta' Maastricht li anke ta' bidu għall-Unjoni Ewropea kif nafu għallum. L-għan aħħari kien li tiġi ffurmata għaqda monetarja komuni u fl-2002 il-muniti u l-karti fiżiċi tal-euro daħlu fiċ-ċirkolazzjoni. Dakinhar kienu 11 il-pajjiż li bdow jinnegozjaw u jużaw dawn il-muniti u l-karti. Illum hemm 19 fosthom Malta li adottat l-euro fl-2008. L-euro għamlet ħafna aktar faċli biex aħna, il-kumpaniji u n-negozji jagħmlu kummerċ binqas xkil u skossi madwar l-Unjoni kollha. Dan kollu jikkontribwixxi biex is-suq ħieles li huwa kolonna ewlenija tal-Unjoni Ewropea jimxi b'mod aktar armonizzat u jiġu sfruttati l-opportunitajiet kollha bl-aħjar mod possibbli. Il-Bank Ċentrali Ewropew, ibbażat fi Frankfurt il-Ġermanja, ħares fuq l-Unjoni Monetarja Ewropea li taqqat it-19 il-pajjiż li jużaw l-euro. Mhux kull ma jleq u deb. Din il-munita wkoll kienet fiċ-ċentru ta' kriżi u fix-xifer tal-li tisfaxxa speċjalment wara dak li seħħ fil-Greċja 10 snin ilu. Il-Greċja għaddiet minn perjodu fejn il-qatt kien f'qagħda allarmanti u d-dejn nazzjonali sploda. Ħafna argumentaw illi fil-qalba tal-problema hawnhekk kienet in-nuqqas ta' integrazzjoni monetarja u differenzi kbar bejn qatt ta' pajjiżi. Il-Ġermanja u Franza kienu f'qagħda ekonomika ferm aħjar mill-Greċja, l-Italja u Spanja. Għaldaqstant dan ħoloq żbilanċ sieħ fil-komunità taż-żona euro, b'konsegwenzi serji fl-Unjoni Ewropea kollha. Fid-diskors dwar l-istat tal-Unjoni Ewropea f'Settembru li għadda, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker qal li jrid jikkompeti mad-dollaru. Bħalissa l-euro hi l-munita preferuta f'36% tal-pagamenti internazzjonali kontra 40% tad-dollaru Amerikan. Bit-tajjeb u l-ħażin tul dawn l-aħħar 20 sena l-euro nexxielu jħalli impatt internazzjonali u l-Unjoni Ewropea tixtieq li dan l-impatt ikompli jissaħħaħ. Malta bdiet tuża l-euro 11-il sena ilu. Aħna ġejna il-Bank Ċentrali ta' Malta sabiex nifhmu aħjar jekk din il-munita kellix sem fir-ritmu ekonomiku li qabdet Malta f'dawn l-aħħar snin. Il-benefiċċji li ħadna mill-euro ma jiġux waħedhom laqqas għaliex kif tafu meta wieħed iħares lejn pajjiżi oħra li daħlu ferm qabilna mill-euro ukoll spiċċaw fi kriżi kbar. Għalhekk huwa importanti ħafna li biex wieħed jista' jisfrutta l-benefiċċji tal-euro il-pajjiż irid dejjem jibqa' jirriforma ruħu kemm fis-suq tal-prodotti u servizzi li nibqgħu nżommu dak is-suq kompetittiv, nirriformaw is-suq tax-xogħol ukoll li ninċentivaw iktar in-nies biex jipparteċipaw fis-suq tax-xogħol u fuq kollox huwa importanti li l-Gvern iżomm prudenza fiskali. Ftit tal-jiem ilu l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew organizzat taħdita pubblika mmexxija mill-Europarlamentari tal-Partit Laburista Dr. Alfred Sant. Waqt din it-taħdita u li matul għamel riflessjonijiet fuq l-20 sena tal-euro, Dr. Sant qal li dan il-proġett huwa wieħed politiku li baqalu triq kemm xejn twila biex l-istrutturi li jżommuh ikomplu jissaħħu. Dak li għandu x'jaqsam mal-rkupru li għamlet, irkuprat. Ma mbagħad għandha d-djufijiet tagħha.
fis-sens li jekk jintqal terġa' tkun xi kriżi bankarja qawwija differenti, l-istrutturi li bihom jista' jitħares il-banek għadhom mhumiex qawwija biżżejjed. U terġa' jerġa' jintqal li jekk tkun kriżi li taffettwa xi waħda mill-pajjiżi l-kbar, tipo l-Italja pereżempju, l-istrutturi li nbnew biex iħarsu l-gvernijiet u l-pajjiżi bit-trouble għadhom mhumiex qawwija biżżejjed għal dawn il-pajjiżi l-kbar. Ġifieri hemm dawk l-isfidi wkoll li għadhom iridu jiġu indirizzati.